Klop għal Josephine Buġeja. Għal kemm għandna Josephine Buġeja oħra, u għedha l-lum Josephine Buġeja, l-oħt ta' Pawlu. Mux għal dik, għal kemm ma jimportax il-mulej, mandux budget jissa jitfall barka ta' tiegħu fuq ukoll. Imma Josephine Buġeja, u għedha Josephine Buġeja, għaw xi waħda minna ma xanna tnejn Josephine Buġeja. Għaw xi waħda minna. Nixtieq nitlob magħha għalija, nitolbu għal din l-oħt ġdida. Għal John Vella? Ma jiflaħx? Eħe. Mela għal John Vella. Grazzi mulej. U nitolbu kol. Mela. Għal Salome. U għal Joe Briffa. Mulej għaddis. Nollu lek il-Salome. Il-Joe Briffa. Mulej xudu. Esa saħu xudu xsibam daw laħwa. Ikkuntatjawom. Xudu xsibam maraw kifinuma. Nitolbu għal Joe Briffa u għal Salome, għal John Vella, għal Josephine Buġeja mulej għaddis, nollomlok u għalla għaddis u dimek. Biex inti tmissom bil-qawwa ta' drajk, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U grazzi mulej tal-fejqan li jinti taħdem fħajjitom mulej Ġesu. Nitolbuk ukoll għal aħwa oħra li huma majji fil-ħux, li huma parti mill-familja ta' River of Love. Berikom u għadis nafu li l-mart mux ġej minnek u għalek bil-qawa u autorita fissem Ġesu Kristu għana nkissu kull mart fissem Ġesu Kristu minn fuqom għatjom il-saxħa u għitfa grazzja speċjali fuqom u għadis biex jelbu kull pjan li l-għadu jġibilom kontra taħħom u niddikjeraw fit-torja grazzja rebħa fuqom fissem Ġesu Kristu għal-għatijak missir. Amen. Halleluja. Poġġu bil-qeda zizaxwa għale, poġġu bil-qeda. U għajdu xorta waħda talba miħaj ħalli tolbu għal-kelma, għal-revelazzjoni tal-kelma tal-la. Kolla, orajt, ġbarna l-offerti deċmi. Orajt, għajna talba biex nirċivu mrant il-mulej l-lum. Halleluja. Mr. Adis, għatini ġuħ waċ għal-kelma tijak. It-trasformani bil-Spiritu Santu, bil-revelazzjoni tal-kelma għaddisa tijak. Grazzi mulej, ta' dan il-privileġġ li jena nirċivi il-kelma għaddisa tijak. Hu over int, Spiritu għaddis, opera int, għatin il-ġuħulaċ għalik. Nishtiq nsir nafek aktar mulej, u grazzi tal-wird kbir li inti tajtni, fi Kristu Sidna. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni malajr, ħankobri tkellem fuq il-grazzja tal-la. Eżizaxwa għal dawk li intom hawnhekk preżenti u għal dawk li intom qed tarawna aħwa River of Love minn YouTube, qed niġbru għall-istrina jekk min jixtieq minnkom tagħti għall-istrina ma' River of Love, please kellmuni wara s-service eżatt. Ħalli diġà ġbarna jisu xi 150 euro minn dan il-weekend minn ġimgħa l-oħra. Min jixtieq jagħti għall-istrina tiftensewx l-istrina hija nhar il-ħamis u l-ħamis ikun hux. L-erba'? L-erba'. L-għada tal-milli sewwa. Min jixtieq jagħti għall-istrina, please kellmuni wara tinsewx, okay? Mela, qed nitkellmu fuq il-grazzja u ħankompli nitkellem fuq il-grazzja u hemm ħafna xi tajt fuq il-grazzja. U xi kultant nibda ngħid imma illa kemm ma tbaqalix ngħid fuq il-grazzja. Kollox jista' titkellem fuq il-grazzja, il-grazzja u l-fejqan, il-grazzja u l-qdusija, il-grazzja u l-glorja, il-grazzja u d-dnub, il-grazzja u l-fidi, il-grazzja u l-fejqan, il-grazzja u l-ħina, il-grazzja. Tant hemm xi dajt. Li ovvjament mhux ħajkun l-aħħar darba li ħankomplu nitkellmu fuq il-grazzja llum. Imma morru fi ktib ta' Ġwanni, din hija l-iskrittura li jiena użajt pratikament għal dawn il-messaġġi bħala il-kelma fundamentali, pedament għal messaġġi kollha tal-grazzja. Ġwanni kapitlu 1. Mela, vers 1, fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. Vers 14 issa, morru hemmhekk. U l-verb sar bniedem u dan huwa l-żmien li aħna niċċelebraw meta il-verb li huwa Alla sar bniedem. Sar bniedem. Alla sar bniedem.
u għammar fostna. U aħna rajna il-glorja tiegħu. Il-glorja li għandhom il-missier bħala ibnu il-waħdini, mimmili grazzja u verità. Ġwanni ta' xida fuq u meta għajjat u qal, danu li għalli ħattilkom jiġi warajja ma huwa aqwa minni, għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna. Grazzja fuq grazzja. Nerġa' nfakkarkom minn dak li Ġesu Kristu mi kien mimli bija, aħna irċivejna. Però llum ma jitkellem minn fuq punta di vista tal-grazzja fuq xi ħaġa oħra li għalkemm semmejta però ma tkellimx fuqha. Morru fi ktieb tas-Salmi kapitlu 5. ċertu skritturi bħalma ġieli qedtilkom inħobb u nippreferi naqrahom bl-Ingliż. Morru fi ktieb tas-Salmi 5. U intom li taqraw bl-Ingliż, anka jekk taqraw bit-Taljan, infatti iktar ma taqraw b'lingwi differenti li tifhmuhom, xi kultant ċertu affarijiet joħorġu iktar għax toħroġolhom iktar sugu. Fi ktieb tas-Salmi, Salmi kapitlu 5, vers 12. Vers 12. Bil-Malti tajtek. Għax inti dbirek il-ġust mulej, għaw xi ħadd ġust hawnhekk. Għandna 4, 5. Jekk m'intix ġust x'jiġi allura? Ġust? Illa kemm ħajsalvaw nies illejla? Mela, kemm għandna ġusti hawnhekk illejla? All right, għamu iktar. U daw l-kbir fuqhom u għamu. All right, għalli. Mela, il-ġust ħafakkarkom xi tajt mala l-iskrittura, tieni Korintin kapitlu 5 vers 21. Aħna dak li Alla għamlu li kien ġust, Alla da għamel il-dak li huwa il-ġust, għamlu dnu palina biex permessija aħna nsiru il-ġusti ta' Alla. Jekk kemm hawn minnkom li inti ta' Kristu. Mela inti ġust. Ejda jiena ġust. Jiena ġust fi Kristu. Jiena ġustifikat bil-fidi fi Kristu. Ġust fisser, xi tfisser ġust? Li kieku inti kellek tmur quddiem imħallef u tiġi akkużat. Taf li inti ġejt akkużat? Taf li inti ġejt akkużat u akkużata? Kull jum il-Bibja tgħidlek id-demonju jakkużak quddiem Alla. Tafu li jakkużawkom quddiem Alla kull jum? Kull jum. Anzi, l-iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Apokalossi fil-għodu u fil-għaxija. Kif tqum u ma li ħatarqod. Imma għax inġust Alla jgħidlek m'intix ħati. Alla fuq xiex jakkużak id-demonju. Demonju jakkużak fuq in-nuqqasijiet li inti tagħmel. Jew tajjeb li inqast tagħmel. Jiġi biex jakkużak u jakkondannak quddiem Alla. Imma hemm id-dem ta' Kristu li lilek iġġustifikak u joħorġok quddiem Alla mhux ħati. Bl-Ingliż naħseb xi kultant iktar powerful għax tgħidlek righteous jew nkella justified. Bil-Malti ġustifikat. U bl-Ingliż ngħid hekk, justify never sinned. Just as if I have never sinned. Just as I never sinned. Daqs li kieku qatt ma dnibt. Kemm minnkom dnibtu? Imma għaddim Alla indaqs li kieku qatt ma dnibt. Għax inti ġust fi Kristu. Temporanjament Kristu der quddiem Alla daqs li kieku dnub dak li għamilt int, għamlu hu. U mhux tiegħek biss tad-dinja kollha ta' kull żmien. U inti llum din hija xi ħaġa li lili u lilek
immedita ħafna fuqha. Tifqalek il-pedamenti ta' moħħu. Għax jiena u inti aħna ġusti qudiem Alla. Meta qed jikkondannak l-għadu, jikkondannak għax isibek li inti forsi m'intix tuża jew tutilizza il-wir tiegħek ġa ġustifikazzjoni, iżibek dajjef, għax tafu li d-demonju jafu li inti ġust? Tafu li d-demonju jafu li inti ġust? Imma taf li inti ġust? This is powerful. Hawnhekk ħad uħduni nara rabbit trail, ħad bidlu l-messaġġ kollu. Sena ftit. This is good. Thank you, Holy Ghost. Id-demonju jaf li inti ġust. Id-demonju jaf li inti għal Alla daqs li kieku qatt ma dnibt. Imma int qudiem Alla. Qudiem meta d-demonju jattakkak u jibda jikkundannak. Dak li inti tiftakar li int qatt ma dnibt. Mela fuq qed tikkonzani. Fuq xi qed tikkondannani. U għalhekk ħafna Kristjani jaqgħu ħażin, ħafna min-nies li jbatu mid-depression taf għaliex jibatu minnha għax jinsew li huma ġusti. Ejja ngħiduha flimkien di. Ejda daqs li kieku ħajtek tiddependi fuqha għax tiddependi fuqha. Kulħadd jgħidha warajja. Fi Kristu Ġesu jiena kreatura ġdida. Il-passat kollu tiegħi għadda intnesa daqs li kieku qatt ma seħħ. Kull dnub li qatt jiena għamilt f'ħajti daqs li kieku qatt ma għamiltu. Għax Kristu ħad dnub kollu tiegħi li d-demonju seta jakkużani bih, ħadu Kristu fuq. Biex jiena la Kristu ħad dnub tiegħi fuq, jiena nsir bla dnub. U hekk quddiem Alla nidher ġust. Jiena il-ġustifikazzjoni talla fi Kristu. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Therefore, għalhekk il-kundanna mhix tiegħi. Il-ġudizzju mhuwiex tiegħi. L-inferjorità mhijiex tiegħi. L-inħossni inkundannat mhijiex tiegħi. Għax jiena ġust fi Kristu falla il-Mesih. Qabel ma nkellimkom fuq the next one, intom tidu tkunu tafuha sew. Però mbagħad inkellimkom nagħmel sensiela fuq da biss ukoll. Għax li inti tkun taf, għalkemm ħafna drabi nitkellmu għax inti pratikament il-ġustifikazzjoni ħamel nagħmel daqsxejn rabbit trail hawnhekk, imma rabbit trail tajjeb. Il-ġustifikazzjoni hija li titgħallem minn inti fi Kristu, l-identità tiegħek fi Kristu. Issa jekk inti ma tkunx taf l-identità tiegħek fi Kristu topera fik innifsek u tispiċċa kkondannat. Oh, that's good. I like that preaching. I like my preaching. Where really practically it's not mine. I'm only the pipeline right now. Jekk inti tinsa topera fi Kristu, topera fik innifsek u x-xitan jikkondannak. Jekk inti tinsa minn int fi Kristu, inti taqa' għal il-jien in-naturali. U x-xitan isib xi jikkondanna. Imma jekk inti topera b'revelazzjoni li jiena ġust, favorit, mela jiena issa nrid nibda nħares lejja kif iħares Alla lejja. U kif iħares Alla lejja l-verità. Allura meta inti tibda tara lilek innifsek kif jarak Alla,
id-dnub li inti għamilt senilu, 10 snilu, il-bieraħ, qabel ma ġejt il-fellowship. U inti ħassejtek, taf li inti il-fat li inti tħossok ħażin bħala Kristjan huwa indikazzjoni tajba li l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fik. Ftakar fija di. Alla jipproteġik ħafna iktar milli inti qatt se tipproteġi lilek innifsek. Ftakar di mhux inti ta' tiżomm l-Alla huwa Alla tiżomm lilek. Il-fatt kemm il-darba waqajt u rġajt qomt, dak mhux bis-saħħa tiegħek qomta. Il-ġustifikazzjoni fi Kristu u l-favur tal-Alla għajmitek. Il-grazzja tal-Alla ħadmet fik biex terġa' tqum. Amen. Di fiha ħafna xtomot, Fil-Bible College għandna kors jismu Theology of Righteousness, jekk qatt ma miltu, għati Christmas present lilek innifsek u għamlu. It's powerful. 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 Anyway. Mela, għax meta inti taf li inti ġust, issa ma tibqax topera fl-identità tiegħek, imma tibda topera fl-identità tiegħu. Mhux fik, imma fih. Issa. Qudiem Alla jiena u int midembin. Imma qudiem Alla jiena u int fi Kristu għaddisin. Qudiem Alla jiena u int mitlufin. Imma qudiem Alla jiena u int fi Kristu salvati u preferuti. E preferuti. Għalhekk meta d-dinja jgħidulek inti min taħseb li int. Qalbi inni li waqaf naħseb issa konvintissimu. Għalhekk bħalma setgħux jifhmu lil Kristu meta jitkellem u jgħidu li dablim awtorità jitkellem hekk. Hekk l-istess jgħidu lilkom. U qed jikkonfermawkom li intom vera ta' Kristu. Għax intom titkellmu bil-lingwa ta' Kristu. Alleluja. Gloria lil mulej. Alleluja. Mela, Salmi 5. Grazzi Spiritu Santu. Aħwa, meta jkun hemm ċertu affarijiet li ngħid, inħoss il-ferħ tal-mulej. Mhux li jiena tal-inħoss il-ferħ tal-mulej, inħoss jiġifieri il-mulej jifraħ. Ikun hemm momenti bħalma f'daw l-aħħar ftit sekondi, ħassejt li l-mulej jifraħ li intom qed issiru tafu din ir-realtà. Ftakar li intom biex intom tkunu ġusti għal Alla sewa għalu swilu kollox ta'. Biex jina u inti nissejħu għaddisin, ġusti fi Kristu, ġustifikati, jew il-ġustifikazzjoni tal-Alla fi Kristu, għal Alla switlu kollox. U bil-maqlub ukoll, wow. Mela. Salmi 5 vers 12. Għax int birek lili. Mulej. Birek il-ġust. Int tħaddanni bħal tarka bitjubitek. Issa bil-Malti sabiħa, ma bl-Inglis isbaħ. Isbaħ xidej. For you, O Lord, will bless the righteous. Isbaħna. Not you, O Lord, may bless the righteous. Mux int mulej forsi dbirek lil ġust. Lord, you will bless the righteous. You will bless the righteous. Jon kella ħana mela daqxaj differenti. He wills to bless the righteous. U irrida tiegħu li jbirek il-ġust. U mhux qed jistaqsi il-ġust jekk irid jitbirek. Għalhekk meta inti il-Kristjan li għandu r-revelazzjoni tal-ġustifikazzjoni u l-grazzja, m'hemm bżonn titolbu jbirkek. U irrid ibirkek. Xtajt, Efesin 1 vers 3.
Imbirak Alla missirna ta' Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spirituali fi Kristu Sidna. L-ideja tal-barka ma ġitx minnek, l-ideja tal-barka ġit minn Alla Misir. U għalek, I will to bless. Ija jiena rrida l-imbirkek, l-ġust irrid imbirku. I will to bless the righteous. I will bless the righteous. The Lord will bless the righteous. Ismaħ għaxin iġej li next. Nitkelmu fuq il-grazzja. With favor, you will. Fl-Inglis, meta għadek il-ħad fil-ħodu il-messagġkom bl-Inglis. Meta aħna t-nejdu bl-Inglis il-kelma will, memx kelma iktar b'saħħitha minn hekk. Meta jina rrid nagħmel ngħid xi ħaġa u nagħmel xi ħaġa, jekk rid iwassal messaġġ ta' kemm jien irrid nagħmilha dik, ngħidlek I will. I will to do it. Jien irrid b'saħħa nagħmilha. U wara tgħidlek I will to surround you with favor as a shield. Jien irrida tiegħi li jiena niċċirkundak bħal tarka bil-favur tiegħi. Jien irrida tiegħi li jiena niċċirkundak bil-grazzja / issa d-darba il-favur tiegħi. Jien irrid u għalhekk birikt għalhekk għamiltek ġust biex issa int iġġor il-favur tiegħi. Jiġifieri li issa kull fejn tmur inti tkun il-favorit tiegħi. Il-kelma l-grazzja aħwa l-lum ħana nitkellmu fuqha. Tkellimna fuq il-grazzja l-qawwa, il-grazzja s-saħħa, il-grazzja l-abilità, il-grazzja illum ħana nitkellmu fuq dan. Il-grazzja li tfisser my favor, il-favur tiegħi. Jiena nifavorik lilek. Għaliex? Għax int ġust. U kif sirt ġust? Dak li għamelu stess. U jekk tarawa fil-Bibja di, fil-ktib ta' Romani issa narawa, l-minu ġust, l-ewwel Alla iġġustifikak, u mbagħad Alla mlik bil-grazzja. Nistgħu ngħidu bil-kontra wkoll. Però sew hawnhekk u sew f'Romani 5 tidher l-ewwel il-ġustifikazzjoni u l-grazzja. Però l-ġustifikazzjoni ġiet permezz tal-grazzja. Qed tifhmu? Qed tifhmu xi ħaġa? Halleluja. Mela jiena u inti għal kull min huwa ta' Kristu, għal kull min huwa mwieled minn ġdid, jiena u inti iffavoriti quddiem Alla. Mhux biss, iffavoriti quddiem id-dinja, iffavoriti quddiem l-edewwa. Kulħadd jgħidha, jien iffavorit minn Alla. Jiena l-favorit ta' Alla. Temmina di jenta, temmnu għadi jew. This is the truth. E min huwa favorit jistenna li affarijiet tajba isiru f'ħajtu. Ħanida bl-Ingliżi. The one who is favored, he expects that good things happen to him. Min huwa favorit li jiġi li affarijiet tajba jseħħulu f'ħajtu hija xi ħaġa li jistenna u jippretendi awtomatikament għax huwa favorit. Imma min huwa favorit fi Kristu jaf li mhux iffavorit għax huwa tajjeb, imma x'Alla huwa tajjeb u jiena nimxi fit-tubija fuq dusija fil-ġustifikazzjoni ta' Kristu. Għalhekk inti qatt il-Bibja tgħidlek min huwa verament salvat bil-grazzja ma jiftaħar. Imma jekk imbagħad xi ħadd jiftaħar, ħaj jiftaħar
fil-mulej. Halleluja. Gloria lil-mulej, halleluja. Hawnhekk illum għandna sala mimlija nies favoriti. Inti paraġel favorit. Kull meta tqum fil-ħodu, ejlu grazzi mulej li inti ġustifikajtni. Jiena l-ġustifikazzjoni talla fi Kristu Ġesu. Grazzi li inti mulej għadis markajtni, li jiena favorit minnek. U kull fej ammur illum, xaħġa tajba u xaħġa sabiħa ħasseħ lili. Kull fil-ħodu jiena nqum and you know what I declare? Many things I declare. Ma waħda ma l-affarijiet li jiena declare kull jum ngħid, thank you Lord that something good is going to happen today. You know why? I expect it. I expect good things to happen to me. Do you expect good things to happen to you? Start expecting it now. Or else from now on. Because you are the favored one of God. Għax inti dak li favorit minn Alla. Ibda stenna li affarijiet isiru tajbin. Ibda affarijiet tajbin, stenna li affarijiet tajbin isiru f'ħajtek. Ħantikom daqsxejn ta' tumbata, minn hawn ftit ieħor. Għax il-favur iqajjem lejra tal-għadu. Kull min kien favorit minn Alla għajjem gwerra tal-infern kontriħ. Pero ħanejdilkom minn issa, mux ħanħalikom tistennew. Pero Alla dejjem idawwar dak li l-għadu jagħmel kontra dak li huwa favorit, dejjem biex jiġi favorit iktar. Alleluja. Grazie Ġesu. Kull ħaġa għax il-favur dak li għamellek, il-favur jġiblek favur qudiem Alla. Jġiblek favur qudiem dinja, però għajjem gwerra kontra tiegħek. Jekk naf 1000 Kristjan li naf ħafna minn ngħidlek bej 60 u 70% jgħiduli, għax pija il-realtà hija ma' 100%, jgħiduli kemm isir Kristjan, l-infern għam kontra tiegħi. Ma mhux ovvja. Daqqa waħda għalek dan huwa l-favorit tiegħi, u d-demoni jagħmlu hekk. Mhux ovvja. Tħabbix rasek. Dak li favorik fil-bidu, tkellimna l-ġimgħa l-oħra, ħajkun hemm ukoll fit-tmiem. Tħabbix rasek Alla tiġara da kollu minn qabel, qalbi tiegħi. Ti taħseb li Alla ħaxok, illa lu xamlu li miskun. Issa Ġesu x'ħan nagħmlu? Don't worry. God is only setting things up for you to shine more and more. Hallelujah. Amen. Alla dak li qed jagħmel il-mulej. Għax int għajsimawni l-għadu vera makak, mhux daqshekk baħnan. Però għad-dinja huwa makak ħafna, għalik mhuwiex daqshekk makak, għax jiena u inti għandna moħħ u ħsibijiet Kristu. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulej. Gloria lil mulej. Għalhekk toħroġ minn Ġesu. Issa, għal minu Kristjan ġenwin mhux daqshekk faċli bi toħroġ minn Ġesu sewwa. Iktar ngħidlek minħabba nuqqas tarfien nispiċċaw naġixxu fil-ġisem jew fin-natural u nimmissjaw f'dak li Alla għandu għalina fil-wirtana fi Kristu. Imma jekk aħna naġixxu fin-natural għalhekk l-Iskrittura tgħidlek ħafna drabi jaġixxu fl-Ispirtu. Imxu fi Kristu, aġixxu fi Kristu, ħudu d-deċiżjoni tagħkom fi Kristu. Sewwa, ħalli inti ma timmissjax dak li Alla għandu għalik. Għax believe it or not, kull wieħed minnkom u wieħed waħda minnkom għandkom wird kbir u glorjuż. Sewwa, imma l-biċċa xogħol din hija realtà għal miljuni kbar ta' Kristjani li ħafna minnhom mhux qed jimxu f'din ir-realtà għax m'għandhomx ir-revelazzjoni jew l-informazzjoni għadha. Qed tifhmu? Il-Kristjaneżmu din ġieli qed u ħanerġa' ngħidha hija revelazzjoni. Mhux informazzjoni, hija revelazzjoni. Għandek ħafna nies semgħu bi-Kristu u għadhom jgħixu bħad-demonju. Għandek ħafna nies jgħidu jiena nemmen f'Ġesu u għadhom maqbuda fruxmata oqidi u bondages u oppressjoni. Għaliex? Mhux l-istess Ġesu għandna, ma mhux l-istess revelazzjoni għandna. Jiena u inti rridu nikbru fir-revelazzjoni ta' dawn l-affarijiet. Amen? Halleluja. Gloria lil mulej. Fit-Testament il-qadim
il-grazzja, il-favur kienet teżisti sa ċertu punt. Però kienet titlaq u tiġi. U ħafna drabi naraw fit-Testament il-Qadim hekk isma' dat-talb. Jekk jiena sibt grazzja qudiemek, ġili rajtuha fil-Bibja? Hemm bosta postijiet. Anka meta Alla wera l-glorja tiegħu il-Mosè, morru waqraw Eżodu 33. Għandek fil-ktib ta' Ġenesi 18, tissemma ħafna drabi. Għandek bostijiet. Anka fis-Salmi jgħidlek jekk jiena sibt favur qudiemek. Fit-Testament, però jekk interessanti, fit-Testament ġie ma sibix iktar dik. Jekk jien sibt grazzja qudiemek, għax issa kull minnu Kristjan jaf li issa qiegħed fil-grazzja. U issa din hija xi ħaġa sabiħa. Fit-Testament il-Qadim min kien għallu l-grazzja Alla u l-favur Alla fuqu, kienet tkun temporanja u kienet tkun daqsxejn suġġettiva. Tinsiex li aħna fit-Testament il-Qadim kienu qed jopperaw taħt patt ħafna inqas. Illum aħna qed nopperaw f'patt perfett, siġilat bid-dem qaddis perfett ta' Kristu. Allura issa l-grazzja ma titlaqx minn hekk u tibqa' fil-grazzja. Infatti sfortunatament għandek Kristjani qed jgħixu ħajja imdandma jew nofsa, jew biċċa minna, jew imqatta jew mqasqa tal-Kristjaneżmu u xorta timxi fil-grazzja. U din esperjenza jnija kollha kemm intkom sew dak li intom id-denma u dak li qed jaraw dan il-live streaming. Għaliex? Għax inaw inti ġilid nibna. Jiena nirringrazzja l-Mulej inni 23 sena nimxi mal-Mulej u qatt madbett mill-Mulej fis-sens li għamil xi holiday relax tek noqgħod naw fid-dnub u mbagħad ngħidlu issa niġi ġemmel grazzja. Però ta' Kristjani jagħmlu hekk. Kristjani jitbedu, jagħmlu xi ġimgħatej, jasqu fid-dnub u fil-ħmieġ. U bħal mettilkom xi ġimgħa jew ngħidu. Xaġa tal-aġeb. Jerġgħu jsibu triq tal-Mulej. Kif? Għax il-grazzja li kien hemm fuqhom ma telqitx. Għax mhix grazzja li ħaduha b'mertu tagħhom, hija grazzja li ħaduha b'mertu ta' Kristu. Ġifieri ma ħadux dik il-favor, ma ġewx favoriti, għax ara kemm sar tajjeb, dajja jamberguh Ġesu. Jew illum fil-miliet, bambina jamberguh. Ara kemm sar tajjeb jamberguh. Fit-Testament il-ġdid, mhux inti tidbirek għax intajjeb, int tesperjanza iktar mill-favur li Alla tiġà għandu fuqek jekk inti tobdi. Ma mhux għax jiena nattira aktar barka saċ, għax inti ġambirek bil-barket kollha, kemm iktar barket tista' topera. Ma hija l-ikbar barka tas-sema hija Kristu. Jisajt iktar l-ikbar kbar minn dik? Impossibbli, ma tiżiġi, għax huwa Alla nnifsu. Jekk hemm iktar barket tiġa għalek għandek il-barket kollha fi Kristu tiġa tiegħek. Mela inti ma tistax tagħmel as-saċ, ma tista' tagħmel xejn biex takkwista il-barkiet. Li tista' tagħmel hija ma tagħmilx ma toperax fil-Mulej u tispiċċa ma tesperjenzax dak li Alla diġà ta' huwa tiegħek. Ma mhux għax inti ħanagħmel iktar, ħanitberek iktar. Le! Imxi fi Kristu u topera fil-barka sħiħa u fil-grazzja sħiħa u fil-favur sħiħ ta' Kristu. Għax jiena u inti llum fi Kristu ma nistgħux nitilfu l-grazzja li kieku hekk kieku mill-grazzja xi. Din hija powerful aħwa. Ftakar li jiena u inti, apparti li aħna Kristjani, anzi qabel ma jiena ngħid Kristjan, jiena eben Alla l-ħaj. Alla tal-univers, Alla l-kreatur, Alla l-feddej, dak li krea l-pjaneti, il-Milky Way, u dawk il-pjaneti kollha. Alla li seħni jibni. Allura jiena qabel kollox, I am a son of the Most High God. I'm not just a Christian. U Christian, jekk tistudja, tfisser wieħed li huwa mhux biss ta' Kristu, imma wieħed li jiġbaħ lil Kristu. U tantu hekk li meta x-xitan jiena nitkellem u nitkellem bħal Kristu, x-xitan jaħseb li qed jitkellem Kristu. Għax kont l-Iskrittura jgħidlek, bħalma Kristu hu,
Hekk aħna nkoll fid-dinja. Mhux bħalma Kristu ħajkun jew xi darba kien ta' as he is, so are we. Bħalma hu l-ewwel Ġwanni kapitlu 4, hekk aħna f'din id-dinja. Dil-ġimgħa smajt testimonjanza fuq din ix-xhieda fuq din ir-revelazzjoni ħa ngħidilkom, għamma minnkom tisimgħu revelazzjoni qawwija qbduha di, qed ta' xi ħadd l-oħta f'karozza. Mela kien hemm mara u kellha kanser fis-sider. U it-tobba qalula li di m'hemmx fejqan u ħajspiċċa jieħodha għall-mewt. Mill-lat natural. It-tobba qalu lek. Di sema din il-kelma. Fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 fejn tgħid l-Iskrittura tgħid bħalma as he is, bħalma Kristu hu, hekk aħna mhux aħna nkunu fil-ġenna, hekk aħna issa fid-dinja. I need to grow in this revelation. Gordon John Marshall needs to grow in this revelation. Mhux jiena ħankun, jiena I am like him, but he is in heaven and I'm on earth, but I'm supposed to be like him. Actually, he said, I already am. So what are you doing? What are you waiting for to be? Or to recognize that you are? I am. As he is, so are we in the world. Bħalma hu hekk aħna f'din id-dinja. This is powerful. Di biss nagħmilkom preaching ta' żena. U nkunu forsi qbadna the service. Mela di sema din il-kelma, u għalet se nafti. Mela għalet la jiena bħalu, issa jien bħalu, mux jien ħankun bħalu, jien issa bħalu. Kristu m'għandux kanser. U hija qalbi, u tibżax nawwari, u issa la tmut mhux ħadmur il-ġenna hemmhekk m'hemmx kanser, veru. Imma għalhekk m'hemmx kanser għal min huwa min għandu dik ir-revelazzjoni. Min issa. Marda, virus, ħakma, biża, addiction. Bħalma u hekk jien issa fid-dinja. Ġessu inti tibża? X'inhu dak ibni? Ġessu inti ġieli imrat? X'inhu dak? This is a powerful revelation. Ħanilkom statement Spiritu Santu għajn li ħanajda tajjeb. Jina u inti nitilfu meta nippruvaw nkunu Kristjani. Me and you, we miss out and we lose out when we try to be Christians. Stop trying. Be. Don't try to be like Christ. You are like him. As he is, so are we in this world now. Now, your job and my job, surely, nikber din ir-rivelazzjoni. U meta tikber dik ir-rivelazzjoni, m'intix ħatmiss sigaretti ieħor ma xuftejk. M'intix ħatara xi ħaġa moqżiża perverża iktar bajnejk. M'intix ħattollera gossip u tqazzit u paroli fil-vojt b'widnejk. M'intix ħajmissek jew jaħkem fuqek xi virus jew xi marda iktar f'ġismek. Imma tittimxi f'dik ir-rivelazzjoni. U jekk għadek ma qbadx ir-rivelazzjoni, kompli medita. Immedita, erġa' medita. John G. Lake kellu revelazzjoni ta' Romani kapitlu 8 vers 2. Ta' fuqa? Dejt ekkara. Għax l-liġi tal-ispirtu tal-ħajja fi Kristu ħelsitni mill-liġi tal-mewt, stroke in brackets, u tal-mart. Meta kellu revelazzjoni John G. Lake, ġili smajtu bih John G. Lake? Meta da kellu din revelazzjoni ta' Romani 8:2, for the law of the Spirit of life has set me free from the law of sin and death which means sickness, disease, poverty and the kollu li għamewt.
Da kellu tant kellu revelazzjoni fuq għadi li meta mar kien South Africa u kien hemm bosta nies qed imutu bil-bubonic plague, xejdu la plague. Pesta, dew imutu ħafna nies. Da għallhom li ma tistax taqbadni di, ma tistax taħkem fuqi. Għallulu ma kif inti qed taħdem fost daw in-nies qed imutu quddiemek ma tibżax li taqbdek din il-marda għallhom no. Għallulu għaliex, għallulu għax dik hija l-liġi tal-mewt, jien għandi l-liġi tal-ħajja fija. Umbat għallhom hekk ara. Għallhom ittestjaw. Mela poġġew marru fuq xi ħadd li miet. Per eżempju jkollhom daw il-bżieq joħroġ minn moħħhom minn mħalqhom hekk bil-pesta. Qabduha, poġġuha fuq idejh, letteralment, letteralment. Poġġuha taħt mikroskopju u raw dak il-mikrobu imutu jixrinkja f'idejh. That's called Revelation Jesus style. Do you understand now? Se meta jiena u inti noperaw bħalma fis-sema jienek jien fuq din l-art. Nibdaw nġibu s-sema fuq din l-art. Mamma mia. Ta' xħana jinti għan għamlu kwarta ċuwet. U modu għassa. Għax it's powerful. It is powerful. U meta xaħat tisimaw għax Spiritu Santu għat jindikali fi Spiritu Tessa, tisimaw xaħat jikritika xi raġel talla u mara talla li opera fil-mirakli jgħidu l issa. Meta inti tibda totorini aħjar ikollok dritt tikkritika ma sissent il-qaswa sal-nofsa jew biċċa minn da ma l-għalek. Għax tal-bliħ, meta taf kamaw bravi u jikkritikaw nistalla u għaxi fej u do biex da. Jow daw folots. Għalla, ma norin il-ġenwin, għara, ma għans li torin il-ġenwin, sa' kem torini jar minn dak li għednara jen, inta laħalek, pija mandiġ kina għal-nis li mandom xjajdu xjamlu bħajetom u jaħlu ħajet ħattijħor. Amen? Għax il-lupu, xjamel, dejjem maqda l-leneb li ma setax il-ħaq. Amen? U għalek maqdruk li l-ek, u għalek jiprofaw jajruk li l-ek, u għalek jiprofaw jintimidawk, għax nesew li jem tarkam dawra madwarek li jinti favoritu, ma jisawx jaħfmu, imma għalix din taqsek imbirka, imma għalix taqsek kontent, imma għalix dan dajem jitħaq, u għalix dajem ferħan, u għalix daqat ma jidaj, u għalix daqat ma jgergel, għax jina ċirkundat b'tarka, favorit minn Allah, halleluja! Amen. Thank you. Is the truth. Dan huwa l-miliet. Għal dan ġi ġesu. Amen. Gloria li l-ak missin għaddis. ħanorikom tal-bliħ, men. ħanorikom skrittura. Morru viktib tas salmi, skużawni, laqqas, f'Rumani. Fuq il-proverbju u s-salmi jitkelmu ħafna fuq il-grazzja ġifiri li Alla jiffavorixxi il-poplu tiegħu. Ismawni aħwa, moħħomaw. Qatt tapologizza li inti imbierek. Qatt tapologizza għax xi ħaġa tmullek tajba. Dak huwa li għandek tistenna u tippretendi kull jum. Qatt tapologizza għax int mażul. Għax dan mhux int li lek innifsek tajtu. Dak tajulek Alla u swilu prezz kbir u għoli. Xi ħadd qalli għax hemm preacher partikolari. Għalli dan għandu miljoni kbar, so? What's your problem? What's your problem? Għalix ma ġeġ gerger miħaj,
ma' nies li huma korrotti li jridu jbihom ruħhom, ruħ poplu sħiħ li għandhom ruxmata miljuni imma l-miljuni ġabuhom bid-dem innoċenti, bil-perverzjoni. Fuq dak misek gerger, mela fuq raġel talla li Alla birku. U għax Alla birku għad gerger għax għandu l-miljuni, alleluja. M'għandix problema, jena ġaħat ikun miljonarju. Jena, number one, nemmen fil-barka talla. Li ħafna kristjani mux billi jgħidu jina mbierek xorta waħda m'għandhom revelazzjoni tagħha. ħafna kristjani għandhom attra revelazzjoni ta' patt, għalhekk ma jemnux fil-fejqan, fil-ħelsien, fil-prosperità, x'ma jafmux patt. Qabel ma titkellem fuq dawn l-affett ma xi ħadd li hu jsejħ suppost kristjan, għidlu inti tfisser patt. Patt malla, mhux ma Gordon ġo maġej. Patt malla. Mor istudja dak l-ewwel, mbagħad kellimni. Għax meta tiġi l-ewwel tkellimni u għandi tistudja patt, u mbagħad titkellem ħafna differenti, anzi għandi tiġi persuna differenti. Mela meta inti għandek nies li huma mbierka, number one jekk birikom Alla, praise God ifraħ. Amen. Issa, Alla jrid il-poplu tiegħu, Alla qal I will it to bless you. Ġifieri jien irrid imbierkek. Hello? Għaw xibinkom xie tamnuni dal-klemi, għaw. Yo, is it too good to be true? Yo, għarti preferu intikom xie preaching daqxej, daqraru xmata jek swat fuq rasek, kam int ħazim midneb misek tistħi, ja, xej għarda kull il-ġesu għamela lik, ja, misek tistħi f'tabalik. Believe me, ħanajlek, ċertu kristjani jodu pjaċiru xossom ħazin. Għax minna li għamlet joġbu l-Alla. Let me assure you, il-ħas ħazin tijak l-ebda darba ma ġablu glorja l-Alla. Daqs kam jina nieħu pjaċir nara l-ulidi, imdejqin jow depressi jow album sewda. I know many Christians, they need to be born again. Kontet ngħidlek, jekk Alla hu qal jien irrid imbierkek, ma saqsejtek l-opinjoni tiegħek, jien irrid imbierkek. Għaliex? Għax jiena ġustifikajtek permezz għad-dem qaddis ta' Ibni Ġesu Kristu u favoritek mela jien irrid imbierkek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek. U int ma bżonn tistaqsini biex imbierkek, għax issa la inti aċċettajt il-libni, dak kollu tibni huwa tiegħek. Illum bħalma darba kien itħejgin. Darba għal jiena ma nitlobx il-Alla jbirikni. Għal jiena nitlob il-Alla jagħmilni barka. Għal ħadd ieħor. Għax inti diġà mbierek. Jiena u inti diġà mbierki. Amen. Halleluja. Romani capitolo 5. Oh Lord Jesus, hallelujah. I'm having fun in the sun. Kulħadd isma' ħaxit fisser li inti tkun il-favorit. Int mażul minn Alla. Kulħadd jgħidha jien mażul minn Alla. Erġej daw hemmina. Erġej daw hemmina. Għax ħafna Kristjani talmu jisiru pappagalli tajbin. Meta ħna nidu daw l-affajt immeditaw ma' kwata. Daw Alla qalhom ta' mhux Gordon ġamman xejn. Int mażul minn Alla. Int iġġustifikat quddiem Alla daqs li kieku qatt ma dnibt. Int ippreferut minn Alla. Amen. Aħna nafu skrittura popolarissima ħafna Kristjani jafu għadi. Efesin 2 kapitlu 2 vers 8. Għax bil-grazzja intom salvi permess għal-fidu da mux bis-saħħa tagħkom. Xi tfisser? Li intom għax Alla favorik insalvat. Għalhekk mhux bis-saħħa tiegħek, ġifieri ma saqsek isma'. Inti tajjeb biżejjed. Għax ħadd tagħmel biex insalvak? Għalhekk Alla tgħidlek jiena favorejtek, għażiltek, ippreferejtek, salvajtek. Issa, l-iskrittura kif tgħidlek taħdem il-grazzja? Romani 4,
Romani 5 vers 2, Romani 4 vers 16. Biex din ir-realtà li jiena favorit minn Alla nopera fiha, kemm minnkom tiddu toperaw fiha. Għax hemm mod huwa punt li inti dan kollu huwa verità huwa tiegħek, imma huwa punt ieħor li issa topera fih u l-Kristjani huwa kollha huma fiha di kollha. Ma kemm minnhom joperaw fih? Tittopera fih? Tittemmen. Għax il-grazzja topera bil-fidi. Mela li jekk inti titopra li inti persuna favorita, li inti tuħu l-aħjar deals tal-ġob l-aħjar ħwienet, li inti tuħu l-aħjar prezzijiet, li inti tuħu l-aħjar postijiet, li inti ħalleluja kollok l-aħjar nis. Aħna River of Love għandna l-aħjar nis ta' Malta minn ħalleluja kollha jiġu jinġabru hawn me. Għaxina favorit, Alla tani l-aħjar. Nies li jħobbu l-Alla, nies li jħobbu l-kelma tal-Alla, nies li jħobbu jgħinu, nies li jmumem li maħabba, nies li ma tafidi, nies li għandhom il-qawwa u l-autorità, nies li ma jibżaw qudiem ħattu minn xejn. Għaliex għax huma l-aqwa nies ta' pajjiżna jiġu River of Love. Alleluja! Amen. Meta inti favorit, inti tieħu l-aħjar. Għax jini favorit Alla tani l-aħjar mara. Amen. Bisseda nejlek. L-iktar waħda rib il-perfett li sibt hija Mariella. Mhijiex perfetta, imma l-iktar waħda qrib hija Mariella. Ma qatt mettilek, tal-miliet rid ngħidilek. Dak huwa Christmas present. Le, qed nerġa' ngħidilkom għax fid-dinja perfett ħadd. Ir-realtà ħadd mhu perfett. Imma l-iktar waħda li qarbet lejn il-perfezzjoni, mhux perfezzjoni perfett bħal Alla, hija Mariella. Meta jiena naħseb fil-mara tiegħi, ħadd ma seta' jkun il-mara tiegħi bħal ma mara Alla għażel il-mara tiegħi biex tkun il-mara tiegħi. Għax I'm telling you something. You have to deal with the best. I am favored and preferred. Issa, what you believe about yourself, it's your problem. Jina l-art, dudu tal-art. Għalek ħaqek dak l-tiħu. Arajena bin Alla l-ħaj, mim l-dlug bil-spirtu għaddis Alla, maħsul bid-dem tal-ħaruf Alla l-ħaj. Halleluja, jina mażul id-destinat għall-affarijiet kbar sbieħum berkin. Allura jiġri l-aħjar mara, l-aħjar knisja. Halleluja, aħjar f'kollox. Dak mhux ma jfissirx li jgħaf xi kompetizzjoni ma' ħadd, għax Alla m'għandux budget, imma jina nattira l-aħjar għax jina favorit minn Alla. Amen. Pastor, da min jaħseb li ju? Tiġat lek. Madnix naħsibhom dawn l-affarijiet, issa konvint. Jiena mhux qed ngħidlek kien aħjar minnek. Mhix qed inkun bħal ma tgħid Pawlu tikkomparaw lilkom infuskom ma' xi xi. Sewwa, imma kemm il-darba inti tgħid jiena I am blessed fil-ġurnata. Jew jiena I am cursed, bad things happen to me. And then you're surprised that you are in this situation. U in sorpriż allura mbagħad kif hija? Arena ma ngħidx hekk, I'm blessed. Something good is going to happen to me. Hallelujah. Great things are going to happen to me. I am supernaturally favored by God and good things have to happen to me. Because as he is, so am I in the world. Għas bħalma hekk kien fi Kristu f'din id-dinja. U jekk inti taħseb li qed niftaħar fi Kristu għax dak kollu li jien u dak kollu jien għandi xtraħ il-Kristu bid-dem qaddis tiegħu għalija. Halleluja. Halleluja. Amen. Irridu nkomplu nitkellmu fuq di. Amen, qed tieħdu pjaċir minn dera. Halleluja. You see, you've got the best. At least if not the best of, at least the best of me. Meta intom tiġu hawnhekk, ħanilkom ħaġa. Jekk intom verament tidu tesperjenzaw, number one tidu timxu bil-fidi.
Għax il-grazzja li l-lum qed nitkellmu fuq il-grazzja li tfisser favor issa, li inti favorit, u għandna nitkellmu fuq favorit li inti favorit. Ħanqaf fis-sens ħalli ma nkomplix imma ħankomplu nitkellmu fuq di għax it's very powerful. It has stirred me up as well. If nobody is happy about what I said, I am happy by what I said. I preached myself happy. Inti meta tagħmel xi ikla mhux inti dduqu l-ewwel ikla l-ewwel koċċaru. Hello, amen. Amen. U tamlu kemm ġi tajjeb da għaxa tiftakar jekk inti sajjart, preparajt, sejna ma preparajt xejn, kollu mill-ispirtu Alla ġej. Għax illum kellna mamudija, speċjalment morna beriknihom għax oħt x'isima. Oħt il-mammi ta' Louise Warming, ħalla li tamet Malta, morra midnija, ħadna lunch flimkien, spiċċajt mort id-dar, il-melliħa mort il-gżira, kif wasalt il-gżira, nsejt li innotajt li kelli ċwivet il-melliħa. Kelli neġeħla. U kelli abtit insabbat, mux veru ma kelli abtit l-ebda minnom. Jiena nopera fil-grazzja d'Alla. Għasamilt reaction waħda. Għaz gergirt attra. Ma għamilt l-ebda reazzjoni għalix ix-xidan laqqas jaf l-inżejt iġvivet għax għasajtu indikazzjoni. Għax bqajt nopera fil-grazzja. Okay, Lord. The grace of God is going to operate. U tant opera li anka li bellaħ għasan fejn u ġedan il-kli. Kjapi xawa? Għalek meta topera fil-grazzja u taf li inti imbirek, int mażul, inti favorit. Umbat tibda taġiċi bħal wieħed imbirek mażul u favorit. Do you understand? Hallelujah. U dan mux Gordon John Manxe, biss dan int, kolla kemm intom. U int li jattara dan il-messaġġ. Missa ibda opera fija. U rridu nitkellmu fuq għadi. Kif inti tittopera fil-grazzja li inti verament iffavorit. M'għandek għalfejn tibbrajbja lil ħadd. M'għandek għalfejn tixxaħħam lil ħadd. Tant m'għandek bżonn li naf waħda pereżempju, naf waħda partikolari, kien hemm mara kellha dar għal beħ u di kienet ferja fejn kien hemm diġà ħafna djar għal beħ. Kif għamlitha fuq il-market kienu ilhom għal beħ daw id-djar. Xaħġa ġrat simili ġrat jħor l-naf. Kalla djar fil-suq għal-be, kif ħarġita għal-be, ma l-ewel ġiet ċaħat mara, sinjura, għaltila irrida. Irrida. U għaltila mux tal-li biex irrida, għaltila ma jek tneqqija minn fuq il-suq, inti kiktar mill-li tlabt. Ħabib tijaj li zam lil dan il-raġel jismu Gordon John Manxe, li mimli bil-barka talla, bil-grazzja talla u ċirkondat bil-favoritizmu talla u huwa preferut minn Alla u markat minn Alla u midluk minn Alla u maħsub bid-dem ta' Kristu Ġesu Alla. Halleluja. Meta jina kont qed ngħix f'Tulsa, Oklahoma, u wara tanti favorini li poġġini ġo dar kbira, ngħix b'xej sentej il-Bible College imħallas minn żewġ minn nies laqqas qatt ma kont qajt magħhom. Halleluja, spiċċajt bħalma ġiri qedtilkom 500 euro fil-but 20 sena ilu iktar wara li gradwajt minn Bible College, kollox imħallas, kollox lest. Umbaħt, għax dan il-raġel minn kollu din id-dar, kellu suppost kien ħajbiħħa sandaj qabel, il-mulej għallu ma tistax biħħa. Għallu għax irrit li t-tifel tijaj joqġa fija, Gordon John Manxe jismu. Uġi fuqi, għalli jiva, bis-serja d-nejdilkom. Bis-serja d-nejdilkom. Għalli brother, għalli konsan biħidar għalli ma minsax, għalli għatlu għalix. Għalli għax waqt li kontat nitlob il-mulej għallu ħad biħidar tijaj, għallu mela inti nsejt li d-dar li inti kontajti li ħafna senilu. Għodu għattenti xtatuħ il-mulej.
Number one, supposta tuħ kollox. Ma jek ta' tuħ kollox, jgħatikom kollox hu. U l-account huwa ħafna kbir tiegħu. Sewa? Sewa, għalek il-bnidem li għadu mwaħħal bid-deċ ma għadu ma fem xej. Amen, ma it's up to you. Anyway, u da għalli issa oqgħod fija, tħalla xej, ta' qasi, spiċċa ħallas il-van, ħallas il-karozza, xej, il-bills kollha mħallsin, gloria mole, dak favor, supernatural favor. Tifen. Umbagħad, meta gradwajt u tlaqt, poġġa d-dar tiegħu di storja li ġrat lili. U fejn kien hemm strip ta' djar hekk kruxma ta' djar għal-beħ u kienu ilhom għal-beħ. Imma kif joħroġ tiegħu għal-beħ jibieħha. Bum. Aħwa. Alla vera ħaj. Alla vera ħaj. U Alla vera lilek iffavorixxik. Issa arafa u imxi f'din ir-revelazzjoni u din ir-realtà. Imxi bħal wieħed iffavorit. Meta jiena nimxi b'konfidenza, mhix arroganza bħal tad-dinja, imma konfidenza bil-fidi li hija Kristu x'għamel għalija u għalhekk m'għandix għalfejn niskuża ruħi għal xejn minn dak li Kristu għamel għalija. Naċċettaħ b'qalbi u nemmen u nimxi fih. Iva, u għadna rridu nitkellmu ħafna iktar fuqha. L-għadu jipprova, jiġi, jattakkak, jintimidak, imma propju għalhekk biex ifakrek li inti favorit minn Alla għalhekk qed nattakkak. Amen, aħwa. Praise and worship team, would you please come? Amen. Come on, minnkom favoriti minn Alla lejla. Halleluja. Kulħadd iqum bil-wifqa. Għanna ħafna x'nomodu aħwa. Għanna ħafna x'nomodu. Il-mulej huwa kbir. Il-mulej huwa kbir. U l-mulej Ġesu huwa ħaj. Halleluja. Ejdi talba warajja minn qalbek. Poġġi jdek fuq qalbek isek qed tagħmel patt. Għax irridek tfissira minn qalbek di. Kulħadd jgħidha warajja. Mr. Qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Mulej, grazzi li intu rejt miegħi grazzja kbira. Favur kbir. Iffavorejtni, ippreferejtni, mulej bil-popli kollha, inti għażiltni, dliktni, iċċirkundajtni bħal tarka bil-grazzja tiegħek. U Abba missier, grazzi ta' dak kollu li jien illum mhuwiex bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa tiegħek mulej. Għalhekk b'wiċċi minn quddiem brasi mollija jiena nirringrazzjak u niddikjara f'isem Ġesu Kristu li jiena liben Alla l-ħaj, li jiena imbierek, li jiena maħfur minn nubieti, li jiena iffavorit qudiem id-dinja, qudiem l-edewwa tiegħi, jien iffavorit, jiena nippretendi kuljum li xi ħaġa tajba issir lili għax jiena ċirkondat bil-favur tiegħek u jiena preferut mulej Qaddis. Grazzi li jiena mbierek u msejjaħ minnek biex inkun ta' barka. Barka għal poplu tiegħi, barka għal knisja tiegħi, barka għal villaġġ fejn ngħix, barka għal xogħol fejn naħdem, barka għal Malta u Għawdex. Jiena barka mulej għax jiena parti mill-poplu tiegħek iffavorit, imbierek, immarkat, mażul, għal glorja tiegħek missier. Grazzi li affarijiet tajbin iseħħu lili kuljum. Għalhekk nagħti glorja. Mulej Qaddis, grazzi ta' dan il-wird kbir li tajtni fi ibnek Ġesu Kristu. Irċivi glorja mulej. Halleluja, Mr. Qaddis niddikjara li l-mart m'għandu l-ebda jed fuqi. Is-saħta m'għandha l-ebda jed fuqi. Id-depressjoni m'għandha l-ebda jed fuqi. Dawn mhumiex tiegħi. Dawn mhumiex parti mill-wir tiegħi. Jiena mbierek,
Jina nfejja, jina b'saħħti, għax jina favorit minn Alla l-ħaj. Kristu ġar il-mart kollu tiegħi. Jina b'saħħti nfejja, halleluja. Mulej użani bħala strument biex lilek inġiblek glorja fuq din l-art, mulej. Nirringrazzjak. Irċivi glorja, mulej. Irċivi tifħir, mulej. Kamon, olli leħinkom u faħru l-mulej. Olli dejkom, faħru, ringrazzjaw. Halleluja. Poplu mażul tal-mulej. Poplu favorit minn Alla. Halleluja. Hallelujah. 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 Pray in the Holy Ghost right now. Pray in the Holy Ghost. Parosi kala mandirea baboso to. Radia balakata rabado shonda babaka. Bokoya namaha si kilom ronyakita. Boko hosi ki riata malamotoko. Riabada dia sikala. Paldan jina għajjimtek o poplu tija jgħajt il-mulej. Għal din jina sejjaħtlek. Għal dan jina għajjimtek biex inti tkun id-dawl tijaj fid-lam. Biex tkun ir-risposta għal dawk li jtifittxu. Biex inti taqta il-ħaċ għal dawk li huma bil-ħaċ. Biex inti taqta l-ġuħ għal dawk li huma mġewħa. Inti r-risposta fismi f'din id-dinja. Iddi, kun imbirek. Għax inti imbirek minni, jgħid il-mulej. Inti għandek il-risposta fik. Għandek id-dawl ta' dinja fik. Inti favorit minni. Dak kollu li l-għadu jġib kontra tijak. Iseħ bis biex jgħollik iktar. Biex il-pjan tijaj fil-ħajja tijak iseħ iktar. Halleluja. U l-glorja tijaj tider fuqek jgħid il-mulej. Halleluja. Come on, aħwa ringrazzjaw. Ringrazzjaw. Xaħat għandu on u juġaw minnu dak il-persona li għandek tu għandek. Għajalaw, sister. Xaħat għandek tu għandek tuġaw. Halleluja. Rabassa la mandara la basso. Korana mandari di basso. Xaħat iħor. Min għandu nerf fjammat? Għandek nerf fjammat? Dej spallek, madwar lejja ta' spallek. Xaħat għandek xi nerf fjammat? Min inti dik il-persona inti? Għajalaw, sister. Għajalaw. Xaħat għandek xaħġak xi komplikazzjoni fil-sinek. Minu dik il-persuna għandek xi u l-sinek jiġak għax għandek isu xi virus, xi ponta li t-boderjak fil-sinek, minu dik il-persuna. Għaw xaħat li għandek xaħġa fil-sinek għed jiġak, oli dek, min inti t-istħix. Halleluja, t-għax t-istħi. Grazzi Ġesu, intom ringrazzaw il-mulej bħalsa. Gloria al-mulej, min iktar. Jesus. Min ibati bid-diabetes? Xaħat ibati bid-diabetes? Ejalaw. Hallelujah. Ejalaw. Thank you, Lord. Itolbu għaddaw laħwaħwa. Thank you for your goodness. Thank you for the cross. Thank you for the price you paid. Shakale bira barabarabos. Itolbu għadaw laħwa sasint. Ollu jdejkom l-mulej. Issa, irridkom millum il-qoddim tiddikjaraw dak li ħat irċivu. Tisħiċ li l nifsek bil-sinek. For your hope, thank you for this life you gave. Prayer altar team, meja warajom issa. There is no one like you. There is no one like you, God. All my hope is in you. Jesus. Hallelujah. Thank you for your promise. Thank you for your favor.
Thank you for your favor. Thank you for your love. Thank you for your love. Everything you've done for me. Yes. There is no one like you. There is no one like you, Lord. There is no one like you, God. All my hope is in you, Jesus.